Meta l-poplu kellu tmexxija denja jinqat ma ħassejt li kelli noħroġ għall-politika, imma llum aktar minn qatt qabel inħoss li għandi nagħmel dan bl-aħjar mod possibbli għaliex il-poplu jixraqlu ferm aħjar mill-gvern preżenti. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija hekk kif kien il-mistieden tal-programm Iswed fuq l-Abjad, ippreżentat minn Frank Psajla. Unika raġuni għalfejn jien dħalt fil-politika illi nemmen illi xi ħadd irid jitkellem għan-nies. Meta dderli illi fi żminijiet oħrajn in-nies kellhom min jitkellem għalihom, min jirrappreżenthom tajjeb, min immexxi il-pajjiż f'isimhom tajjeb, jiena ma ħassejtx il-bżonn illi nippreżenta ruħi fuq quddiem-nett. Illum iktar minn qatt qabel inħoss illi hemm il-bżonn li n-nies il-leħen tagħhom jasal. Fost is-suġġetti diskussa kien hemm dak tal-pensjonijiet u li qabel jiżdiedu l-pensjonijiet ta' min jirrappreżenta l-poplu għandna nżidu dik tan-nies. Mela allura jekk qatt ma kien hawn żmien daqshekk tajjeb fil-pajjiż. Għandna l-ewwel naħsbu fil-pensjonijiet ta' min jirrappreżenta lin-nies jew l-ewwel in-nies. Di mhux xi tattika politika, l-ewwel għandhom jiġu n-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla billi qal li mill-Oppożizzjoni l-Partit Nazzjonalista jrid itejjeb il-ħajja tan-nies. Hawn u għamel appell lill-poplu. U hekk nagħmel appell lin-nies. Dirett, fejn taraw li l-partit qed jiżbalja, tikkritikawx biss fil-magħluq u fil-moħħbi, ejjew għand il-partit u għajdulu. Fejn taraw li tridu twasslu leħinkom b'mod iktar dirett, ċemplu lid-deputati, ċemplu lill-kandidati, għajdulhom dak li qed taħsbu. Kwistjoni oħra diskussa waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad kienet il-kriminalità f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-ewwel irridu nirrikonoxxu il-problema u inutli li l-gvern ikompli jiġħad li m'għandniex din il-problema f'pajjiżna li qed tkompli tiżdied. Dik l-atmosfera illi Malta għadna f'dak l-istat fejn inti tafda tħalli tiftaħ timraħ u hemm dik is-sens ta' well-being, ta' safety, ta' sigurtà, qed tispiċċa u qed tispiċċa malajr. Mela l-ewwel nirrikonoxxu li hawn il-problema. Inutli l-gvern jibqa' jiġħad. Aħna lesti li naħdmu mal-gvern. Kien hawn fejn Adrian Delija semma li pajjiżna u fost l-ifqar fejn jidħol investiment fil-korp tal-pulizija, għal anke li rridu nibdew noqogħdu attenti dwar min jidħol f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien mistoqsi anke dwar il-problema tal-kirjiet esaġerati f'pajjiżna. Hawn semma kif dawk f'xifer il-faqar f'pajjiżna telgħu għal 85,000 persuna. Dawk li qegħdin fil-xifer tal-faqar żdied minn 80,000 għal 85,000. Il-kirjiet m'hemmx għalfejn saqsu. Splodew. Splodew. Issa aħna maħniex qed ngħidu li ma nixtiequx li s-settur tal-proprjetà jibqa' b'saħħtu, anzi għandna pjanijiet ċari u ħanibqgħu nitkellmu naraw kif u fejn jista' jkun hemm żvilupp sostenibbli. Dwar it-traffiku pjaga oħra f'pajjiżna, Adrian Delija qal li rridu nibdew nippjanaw għall-futur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-gvern irid iġiegħel li l-poplu jaħseb li dawn il-problemi ma jeżistux f'pajjiżna. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni tal-awċin u s-servizz tas-saħħa, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li hu tal-mistħija u skandalus li l-unika sptar għall-awċin spiċċa biex ingħaddel il-privat bid-dettalji tal-kuntratt għadna sal-ġurnata tal-lum ma nafux x'inhuma. Fit-tmiem l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li fil-25 ta' dan ix-xahar il-Partit Nazzjonalista se jorganizza maratona u qal li jinsab konvint li se tkun maratona oħra ta' suċċess.